Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għar-Ruħ Dolora Kurmi. U fil-Vanġelu llum Ġesu ser ifakkarna li biex aħna nagħmlu t-tajjeb fil-ħajja tagħna dak ma jiġix minna imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li d-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. La glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intaqat il-fidili tiegħek fl-imkien fil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejnietom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Aħna rridu naqdu l-mulej għax hu Alla tagħna. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien Ġoswe ġemma tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħallfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġoswe qal lill-poplu kollu: jekk ma jogħġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu, jekk hux l-allat li kienu jaqdu missirijietkom lil hemm mixmara, jew l-allat tal-Amurin li fartom qegħdin tagħmlu. Imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra, għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u lil missirijietna mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar, u li għamel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom qsamna. Għalhekk aħna wkoll il-mulej naqdu għaliex huwa Alla tagħna, il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ngħidu flimkien ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u jdnejh miftuħa l-lajta tagħhom, il-ħarsi tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom, ngħidu flimkien ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Midwejaq kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lej dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija, ngħidu flimkien ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa,
iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej, iħarrislu għadmu kollha, ebda waħda ma tinkisirlu, ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-ħażin ħiżunitu teqirdu, min jogħbod il-ġust iħallas għall-ħtija, jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jiskern fih ma jkollux xi patti, ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Dan il-misterju qiegħed ngħid għall-Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għall-mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u taħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex iressaq qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu nnifsu. Qatt ħadd ma bagħat lil ġismu stess, iżda jmantnieħu jew ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna il-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel ħalli l-missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misterju qiegħed ngħid għall-Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Jekk jogħġobkom nqumu bil-qiegħ għall-Evanġelu. Il-kliem li jnettilkom huwa spiritu ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna dixxiepli tiegħu meta semgħuh qalu qiebes dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxiepli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jettilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux, għax Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. Bis-sokta jgħidilhom kien għalhekk li jettilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtix li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxiepli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warah. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax, tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmon Pietru, mulej għand min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna minna u għarafna li jint il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ek dal-Vanġelu ikompli il-aqqana ma' Ġesu u qed ikompli wkoll mal-Vanġeli tal-ħadd li għadda li suppost rajna però ma nqarax minħabba l-festa tal-Assunta u tal-ħadd ta' qabel. X'inhu l-kuntest? Għandna l-Ġesu li jagħmel il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, imbagħad wara li jagħmel dan il-miraklu li offrewlu biss ftit ħobs u ftit ħut u b'dak il-ftit il-mulej jagħmel ħafna,
Ġifieri li tfakkarna li aħna għandna nagħmlu wkoll il-parti tagħna fir-relazzjoni tagħna malla għax bil-ftit sforz tagħna u jista' jagħmel ħafna. Imbagħad Ġesu jgħidilna li hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. U hawnhekk Ġesu kien qed jikellemna fuq mod speċjali l-Ewkaristija, però anke wkoll il-kelma tiegħu li tagħti l-ħajja. U dan kien kliem ftit qil għan-nies. Ta' qabel fehmuha li dan tahom jieklu mix-xejn u marru warah. Però x'imbeda jitkellem u jgħidilhom li għandhom bżonn jieħdu minnu, bdew jgħidu x'qed jgħid dan u bdew jitilqu. U hawnhekk mela bdew jitilqu id-dixxiepli nistgħu ngħidu bħal infixlu ta' bnedmin li kienu. U daħlu f'diskussjoni ma' Ġesu qed titlef in-nies, qed titlef il-popolarità. Però Ġesu x'jagħmel? Ġesu ma jfittix li jagħti kont lin-nies, ma jfittix il-popolarità li jintoġob, però jfittex li jagħmel ir-rieda ta' Alla. Issa din tista' tpoġġilna ħafna mistoqsijiet lilna. Minn banda ġieli jiġrilna bħal dawn id-dixxiepli ta' Ġesu li ċertu tagħlim tal-Knisja jew aktar ċerta azzjonijiet minn xi membri tal-Knisja aħna ma nkunux nistgħu naċċettawhom, ma nifhmuhomx. Probabbli u hekk għandu jkun forsi kull wieħed waħda minna hawnhekk preżenti xi darba jew oħra fil-ħajja tagħna qedna ara ma mmurx aktar Knisja. Li naslu f'dak il-punt jew li nagħmlu żmien ma nersqux lejn Knisja ħafna drabi tagħmlilna l-ġid. Għaliex tagħmlilna l-ġid? Għax ifisser li aħna maħniex qegħdin niġu l-Knisja u noqogħdu bil-qiegħda nsaħħnu s-siġġu, illum diġà sħu waħdu, ġifieri nkunu ġejna għal xejn, imma nkunu qegħdin nidħlu f'relazzjoni ma' dak Alla li hu persuna ħajja. U bħala bnedmin għandna bżonn iż-żmien biex nintegraw l-affarijiet fil-ħajja tagħna. Mhux dejjem nifhmu l-affarijiet mal-ewwel. U dan li steġġalhom dawn id-dixxiepli. Dawn id-dixxiepli għax kienu awtentiċi, kienu qed jisemgħu il-Ġesu, ma fehmux kollox u kien hemm żmien li kellhom id-dubju. Għalhekk importanti li nidraw u li nindunaw li fil-proċess tal-fidi tagħna hemm bżonn żmien li fina ħossuna qrib ta' Alla u hemm bżonn ukoll żmien tad-dubju. Jekk ma jkollniex dawn iż-żminijiet, forsi jien m'iniex nisrani jew nisranija attiv. Forsi jfisser li jien qed nagħmel affarijiet bidrawwa u mu jintħol xejn ġo qalbi. Però mbagħad Ġesu imur lil hemm. Imur u jurina li l-verità jekk aħna verament niltaqgħu miegħu u naċċettaw dak li jgħidilna hu, dik mhix bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U dan l-Ispirtu Santu kien preżenti ħafna fil-ħajja ta' Ġesu, mill-bidu sal-aħħar. Naraw li l-Ispirtu Santu ma' Ġesu meta kien għadha kellu 11-il sena kien sejjer għat-tentazzjonijiet l-Ispirtu jgħidilna l-Vanġelu ħalli l-Ġesu fid-deżert biex hemmhekk jiġi mġarrab. Meta beda jippriedka Ġesu imqanqal mill-Ispirtu Ġesu qal u dan l-Ispirtu jkompli jkun il-gwida ta' Ġesu sal-aħħar mument tal-ħajja tiegħu u mhux biss ta' Ġesu imma wkoll tal-Knisja. Minn għalhekk ejjew illum nirrikonoxxu dak li aħna għaddejjin minnu bħalissa, kemm fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, kemm fir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn, u ejjew ninvokaw il dan l-Ispirtu biex ikompli jiġi fil-ħajja tagħna u jigwidana hu. Ħafna drabi aħna nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna bil-kalkoli u l-kalkoli għandhom ikunu għax għalhekk il-mulej tagħna l-intelligenza. Però mbagħad affarijiet oħra
kif jgħidilna t-tieni qari, kif nibqa' fidejlem marti lejn żewġi, kif nibqa' nħobb lil min forsi jweġġani, kif ngħix f'kuntest ta' soċjetà ta' knisja li forsi l-affarijiet mhux sejrin sew. Biex ngħaddi minn dawn l-affarijiet ħafna drabi trid tkun ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla u l-qawwa tal-Ispirtu li hemm fija. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej Ġesu illum bo speċjal biex ikompli jibgħat il dan l-Ispirtu qaddis fina u biex ma nibżgħux ngħaddu mill-mumenti ta' diffikultà, però ma nibżgħux ukoll nafdaw f'dan l-Ispirtu li jmexxina l-verità, li jmexxina għal ferħ. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Għamen belli wis kont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandi jerġi jiġi bil-glorja, biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. Fom il-profeti, fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej, amen. Ħuti jeżis nitolbu lil Alla l-Missierna jagħtina l-kuraġġ li nagħmlu għażla u nimxu wara Kristu u l-kelma tiegħu. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli twasslilna l-kelma ta' Kristu għaliex hija l-kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbu. Tolbuk Mulej għall-Isqof Anton fl-ewwel anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Kun miegħu bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex jenna nilqgħu u ngħixu l-valuri tal-Evanġelu. Nitolbu. Għal min jigverna biex jaħdem dejjem għal ġid tal-umanità u fuq kollox biex jissaltan il-paċi u l-libertà reliġjuża fost il-popli kollha. Nitolbu. Għalina l-koll biex il-kelma li lilha tiġi mħabbra f'kull Ewkaristija tenna ngħixu l-ħajja tagħna ta' kuljum u nkomplu nimxu wara Kristu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, birek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u dawk li jduru bihom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna lill-Missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Giornata
Nitolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem, ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek, wagħti għad-doni tal-għaqda u sliem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk intader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxarret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Li inxandru bil-feħl għaw minn tijek. Għalek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'dolora, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għat li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikull li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mstidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Shield
nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u nsiru noġbuk f'kollox. Bi Kristu sidna. Għamlilkom xi avviżi, forsi ħafna minnkom ġa smajtu li din il-ġimgħa l-Isqof ta' Għawdex għamel diversi nomini ġodda. Fosthom hemm involuti anke saċerdoti f'dan is-santwarju. L-ewwel qabel kollox nixtieq anke nifirħu lil Fader Dominic li issa ġie maħtur kappillan tal-parroċċa ta' Ġesu fl-Ewkaristija Ġesu Salvatur ġewwa l-Asri. Kif ukoll lil Don Michael Mifsud li ġie maħtur vigarju pastorali fil-parroċċa tax-Xara. Fil-waqt li nixtieq hekk pubblikament nirringrazzjahom partikolarment il-Dominic ta' tant snin li jagħmel hawnhekk, kif ukoll il-Fader Michael ta' din is-sena li ilu hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. Nixtieq li ngħinuhom u nżommuhom partikolarment fit-talb tagħna biex jaqdu din il-missjoni li l-mulej qed jafdalhom b'fedeltà u bħeġġa. Nilqgħu wkoll fostna matul il-ġimgħa l-Isqof bagħat lil Fader Edward Vella li matul il-ġimgħa se jkun jgħin hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. Appell ieħor huwa li loti tad-demm hemm importanza ta' nuqqas tad-demm nhar it-tlieta. Bħalissa hemm jonqos, jiġifieri min jista' jagħti d-demm jista' jmur kulħadd, kull min huwa f'saħħtu. Però partikolarment hemm nuqqas ta' A positive u A negative. Min jista' imur jagħti d-demm jagħmel dan nhar it-tlieta bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' flaxija fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Kelma ċkejkna hija naf li qegħdin fi sħana imma inħeġġiġkom biex nibqgħu nżommu id-dekor fl-ilbies. Jekk hawn min jixtieq jenna biex nżommu id-dekor fl-ilbies, ikellimni għandna bżonn ta' xi volontira inqarjatuna sija waħda fil-ġimgħa. Grazzi. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.